Waqt il-programm Affaritana ppreżentat minn John Bandi, l-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat qal li l-Prim Ministru Lorenz Gonzi jaf li l-ebda vot ta' fiduċja mhux se jsolvilu l-kriżi li għandu. Perswas illi jaf li l-ebda vot nhar it-tlieta mhux ħassolvilu l-kriżi li għandu. U l-kriżi tibqa' solvuta sal-kriżi li jmiss. Il-problema huwa Lorenz Gonzi nnifsu u mhux individwi bħal Franco De Bono. In-nuqqas ta' kapaċità u ħila ta' Lorenz Gonzi qed iwasslu għall-instabilità fil-pajjiż u dan meta bħalissa pajjiżna għandu bżonn Prim Ministru li jkun iffukat biex itejjeb il-livell tgħixin tal-familji l-aktar fid-dawl tal-kriżi taż-żona euro. Joseph Muscat qal li l-Prim Ministru aktar moħħu fil-kriżijiet interni fil-partit tiegħu milli fil-problemi tal-pajjiż. Qal li jekk il-Prim Ministru jħossu sfiduċjat, il-Ministru ostingat li fid-dibattitu għamel sija jfaħħar lilu nnifsu għandu jikkunsidra l-pożizzjoni tiegħu. Dan meta kien responsabbli minn serje ta' fallimenti fosthom tat-Tarzna meta faqqa l-iskandlu tal-Fairmount, l-Air Malta li sejra ħażin, l-Ena Malta li ġiet downgraded u l-Art tal-Maltacom li kienet tiswa 10 miljun lira Maltin u li ngħatat lil T-Com b'xejn. U issa l-proġett ta' Smart City li mhix aktar obbligata li toħloq l-impjiegi għax ma ġiet żarmata pumping station. Llum il-ġurnata ħareġ ċar li fil-Parlament hemm front maqut li huwa l-Partit Laburista u hemm partit li għal darb'oħra l-Partit ta' inqas għad insejjaħlu l-Partit Nazzjonalista, l-Partit tal-Prim Ministru, illi qed jħoppja minn griżi għall-oħra. Joseph Muscat qal li bekk il-Prim Ministru qed iġib l-instabilità u semma diversi istanzi fejn il-Partit tal-Prim Ministru kien mifrut u l-Gvern spiċċa f'sitwazzjoni simili bħal dik tal-ġimgħa fil-Parlament. Fosthom il-proġett tal-Konkatedral ta' San Ġwan, il-Power Station ta' Dellimara, il-500 euro żieda lill-Kabinett u anke id-dritt tad-divorzju. Fit-tmiem is-seduta parlamentari li fiha l-Gvern għal darb'oħra tilef il-maġġoranza parlamentari u salva bil-casting vote tal-Speaker, il-Prim Ministru Lorenz Gonzi ma kommittix ruħu dwar il-kariga li jokkupa d-deputat Franco De Bono fl-uffiċċju tiegħu. Se jibqa' assistent parlamentari fl-uffiċċju tal-Prim Ministru Franco De Bono. Dawn ma' affarijiet li wieħed jara fil-ġranet li ġejjin. Lorenz Gonzi reaġixxa b'dan il-mod wara li Franco De Bono konsistentament naqas milli jsegwi l-ordnijiet tiegħu. De Bono la aċċetta li jagħmel kif qalu Lorenz Gonzi u jressa emenda l-mozzjoni tal-Oppożizzjoni li kienet qed titlob riżenja ta' Ostingat u anqas aċċetta l-ordni tal-Eżekuttiv Nazzjonalista biex id-deputati tal-Partit Nazzjonalista jivvutaw kontra. Jien ma nistax nimxi ma' dik ir-rakkomandazzjoni li min-natura tagħha hija rakkomandazzjoni għax inħoss li b'mod serju tmur kontra il-ġurament li jinħatt lejn il-Kostituzzjoni u r-Repubblika ta' Malta meta ġejt elett. Fid-diskors tiegħu fil-Parlament li kien itwal mill-5 minuti li kienu allokati lilu mill-Partit Nazzjonalista wara intervent mill-Oppożizzjoni, Franco De Bono attakka lil Lorenz Gonzi fuq diversi kwistjonijiet. U qiegħed idejja Prim Ministru, illi ħafna ngħidlek illi x-xandir nazzjonali qiegħed fi stat diżastruż. Inni ngħidlek personali illi x-xandir nazzjonali fost aspetti oħra tad-demokrazija tagħna huwa fi stat inaċċettabbli. Franco De Bono ripetutament enfasizza kemm l-appelli tiegħu lill Prim Ministru dwar l-istat inaċċettabbli li tinsab fih id-demokrazija f'pajjiżna waqgħu fuq widnej torox. Per rispett kollu, però mhux tuża x-xandir tal-Istat u nispera Prim Ministru qed jieħu nota ta' dawn l-affarijiet li jelni ngħidhomlu, żmien twil li ngħidhomlu, u anke ħafna affarijiet li kritikajta u d-demokrazija u d-dinjità tal-Parlament. X'bajt ngħidhomlu l-Prim Ministru? Imma waħedna. De Bono jum qabel il-vot saħansi trappella lill-Kummissjoni Ewropea biex tivverifika l-mod kif Lorenz Gonzi mexxa l-kwistjoni tal-mozzjoni li kienet qed titlob għar-riżenja ta' Ostingat. Il-mikrobu Klebsiella pneumonia jittieħed aktar mill-mikrobu MRSA u jiġi trasmess b'kuntatt minn persuna l-oħra. Huwa reżistenti ħafna l-antibiotiċi u jista' jikkawża diversi tipi ta' infezzjonijiet fosthom pneumonia, infezzjonijiet fid-dem u fi ġrieħi u anke meningite. Bħalissa fl-isptar Mater Dei feġġ dan il-mikrobu. Ir-riżulta li b'kollox 11 persuna huma infettati, 8 minnhom fit-taqsima tal-kura intensiva u 3 oħra fis-surgical ward. Il-pazjenti infettati ġew iżolati mill-pazjenti l-oħra. L-awtoritajiet qalu li f'ħafna mill-każi l-pazjenti li nstabilhom dan il-mikrobu ma kellhom l-ebda sintomi ta' infezzjoni. Pazjenti morda li jkunu qed jingħataw il-kura huma aktar suscettibbli għall-infezzjonijiet ta' dan il-mikrobu. Fl-isptar l-impjegati ġew mwissija biex aktar minn qatt qabel jieħdu miżuri ta' prekawzjoni bilan li l-infezzjonijiet u l-mikrobu ikunu kontrollati. Dan billi jaħslu jdejhom qabel u wara kull kuntatt mal-pazjenti.
Bħala prekawzjoni tnaqsu l-att ta' viżitaturi fil-ward tal-mart infettiv u fit-taqsima tal-kura intensiva. Studenti li qed jistudjaw il-mediċina għalissa mhux se jitħallew jidħlu f'dawn il-wards. Min tweġiba parlamentari għal mistoqsija tad-deputat Laburista Anthony Agius De Celis ir-riżulta li fl-ewwel 6 xhur tas-sena kien hemm 4 tipi ta' mediċini differenti out of stock. Il-pinnoli simvastatin li f'dak iż-żmien kienu jittieħdu minn aktar minn 11,000 pazjent għax-xaħam fid-demm damu 8 ġimgħat out of stock. Kaxxa ta' 30 minn dawn il-pilloli tiswa €10.71 bil-pazjenti ġeneralment ikollhom jieħdu pillola jew 2 kuljum. L-inhaler Formoterol li suppost ingħata b'xejn lil 747 persuna dam 3 xhur u nofs out of stock. Dan l-inhaler iservi lil pazjenti madwar xahar u jiswa bejn €29 u €34 skont id-doża. Għalhekk l-ispiża l-pazjenti li suppost ħadu dan l-inhaler b'xejn telet għal bejn €100 u €119 matul dawk it-3 xhur u nofs. Kienu out of stock ukoll il-pilloli Trimetazidin li jingħataw lil pazjenti bi problemi f'qalbhom. 1572 pazjent li suppost ingħataw dawn il-pilloli kellhom jixtruhom għal 4 xhur u nofs. Bl-ispiża tagħhom leħqet €67 hekk kif kaxxa li sservi għal xahar tiswa €14 u 95 ċentesmu. Il-pilloli olanzapin li jingħataw lil pazjenti bi skizofrenja u bipolar disorder damu out of stock kważi 4 xhur u suppost ingħataw b'xejn lil 180 pazjent. Id-doża ta' kull pazjent varja, iżda kull kaxxa tiswa €114 li jfisser li kull xahar il-pazjenti ħallsu mill-anqas dan l-ammont. Bekk l-ispiża ta' kull pazjent li ma natax dawn il-pilloli kienet dik ta' bejn €10 u €114 fix-xahar.